Fl-istess jum li l-medja tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ħarġet tajt li l-kelma surplus sparixxiet mill-vokabolarju tal-Gvern, ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 8 xhur tas-sena il-Gvern kellu surplus ta' kważi 84 miljun euro. Iċ-ċifri tal-NSO juru bejn Jannar u Awwissu li għadda it-tul tal-Gvern żdied b'446 miljun għal 3190 miljun euro. Dan kien ifisser żieda ta' 16.3% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet meta kien irreġistrat żbilanċ ta' 3 miljun euro. L-akbar żidiet fi dħul kienu reġistrati mit-taxxa ta' dħul, mit-taxxa tal-VAT u mill-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali fost l-oħrajn. Riflessjoni ta' tkabbir ekonomiku b'saħħtu li Malta kellha fl-ewwel 6 xhur tas-sena li kien 3 darbiet aktar mill-medja Ewropea. In-nefqa totali tal-Gvern żdiedet ukoll b'aktar minn 271 miljun euro għal 3106 miljun euro jew b'aktar minn 13% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Iż-żieda fin-nefqa tal-Gvern marret fost oħrajn biex jitwettqu miżuri tal-baġit għal din is-sena fosthom trasport b'xejn għall-istudenti kollha, aktar familji li bbenefikaw minn childcare b'xejn u aktar mediċini ġodda fil-formularju tal-Gvern. L-NSO żied jgħid li n-nefqa kapitali tal-Gvern bejn Jannar u Awwissu żdiedet b'aktar minn 100 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet u telet ta' 313 miljun euro. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li maxxijiet fuq id-dejn tal-Gvern naqsu bi 12 miljun u 600,000 euro, tnaqqis ta' aktar minn 9% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.